Sebaq li bil-baħar ta' tip nurse hound intel ulura fil-baħar fiċ-ċirkewa wa li ġew salvati bħala embrjoni minn klib il-baħar mejta li kienu għalbeħ fil-pixkerija. Volontieri mill-organizzazzjoni mhux governattiva Shark Club kienu preżenti fuq il-mol taċ-ċirkewa u spjegaw li l-pubbliku l-ħidma li jwettqu fir-riċerka, fl-edukazzjoni u biex titqajjem kuxjenza dwar diversi speċi ta' ħut madwar Malta u fil-Mediterran. Is-seba' klib il-baħar, magħrufa lokalment bl-isem ta' gattarell tar-rukkal, kienu kbar madwar 30 cm. Dan l-ispeċi ta' kelb il-baħar ma jattakkax lill-bniedem, jikber sa metru, jgħix fil-fond tal-baħar u jiekol klamari, granġi żgħar u ħut ieħor. Fifrar li għadha tliet klib il-baħar tal-istess speċi ntelqu fil-baħar miftuħ fiċ-ċirkewwa. U għalhekk li reġgħu intefgħu aktar klib il-baħar hija t-tieni storja ta' suċċess għall-NGO Shark Club. Is-sibt filgħodu numru kbir ta' għaddasa ħadu sehem fl-attività u ħarġu l barra miċ-ċirkewwa biex telqu daw il-klib il-baħar żgħar. Shark Club qed jieħu ħsieb madwar 100 bajda ta' nurse hound sharks u speċi oħrajn ta' klib il-baħar fl-Akwarju Nazzjonali fil-Qawra. It-tim ta' volontieri qed ikompli jiġbor il-bajt minn klib il-baħar mejta li jinġibu mis-sajjieda fil-pixkerija. L-għan tal-ħidma tagħhom hu biex dawn l-ispeċi ta' ħut jingħataw opportunità għal ħajja flok jinqerdu.